Il-kelb gwida tagħna ħajja ġdida u llum sirt ħafna aktar indipendenti. Dan kien il-kumment ġenerali ta' 3 persuni nieqsa mid-dawl li dalgħodu naqdu flimkien biex jgħinu persuni oħra nieqsa mid-dawl ikollhom kelb gwida huma wkoll. Il-proċess biex jiġi mħarreġ kelb gwida huwa kumpless ħafna. L-ewwel sena tiegħu ta' ħajja irtaqat tagħha jgħix ma' familja u wara jinbagħat Messina għal tħarriġ intensiv. Lura pajjiżna l-kelb jiġi assessjat qabel dan jiġi assenjat lil persuna nieqsa mid-dawl, fejn huwa importanti li l-persuna tkun tgħix stil ta' ħajja kompatibbli mal-karatteristiċi tal-kelb. L-għaqda tal-klieb għal persuni nieqsin mid-dawl appellat sabiex jinstabu familja adottivi għal dawn il-ġriewi li jkollu maqattaw l-ewwel sena tagħhom ma' familja. Preżentament 3 klieb gwida waslu fil-fażi finali tat-taħriġ tagħhom fl-Italja. 3 ġriewi oħra qed jistennew familja adottiva biex jieħdu ħsiebhom sena sħiħa. Tkellimna ma' Robert Spiteri, il-persuna li tieħu ħsieb it-taħriġ ta' dawn il-klieb gwida. Jien nara kruċjali ħafna għaliex inti bħal kull edukazzjoni kemm fin-nies kemm fil-klieb ukoll l-ewwel snin tal-edukazzjoni jifforma l-karattru l qudiem u l-istess ħaġa l-puppy walking, jiġifieri min ħajjidħol għal dan jgħidu challenge irid ikun committed sew ukoll kif qalet Christine li il-kelb ma jispoiljax iżejjed, hemm ċertu training li jrid jagħmlu xejn ta' barra minn hawn, tajri ma rridx naqta' qalb ħadd, irridana kull ma nintaqgħu darba f'ġimgħa miegħi, intihom bħal programm x'għandhom jagħmlu m'għandhomx jagħmlu x'jistgħu ma jistax jagħmel il-kelb u ġast kemm jimxi ma' dan il-programm. Sabiex jitħarġu dawn il-klieb hemm ukoll involuti numru kbir ta' spejjeż li jlaħqu l-14,000 euro. Christine mifsuti hija żagħżugħa li ħajjitha inbidlet bil-kelb gwida. Kull min għandu x-xort illum li għandu guide dog għaw 7 guide dogs għaw Malta bħalissa, jista' jgħid li ma joqgħodx mingħajr il-kelb u li lajlesti s-servizz tiegħu ikun dejjem jixtieq iġib kelb ieħor. Sissa 7 minn nies li għandhom guide dog kollha l-istess qed jgħidu u aħna għandna responsabilità li da servizz jibqa' għaddej. Kull min jixtieq jagħti kontribuzzjoni finanzjarja taħriġ ta' dawn il-klieb gwida jista' jagħmel dan fuq il-kont bankarju tal-Bank of Valletta 1-5-80-68-35-024 jew jibgħat email fuq info.mgtf@gmail.com.